Żvilupp mhux mistenni ftit sigħat biss qabel il-vot ta' fiduċja fil-Gvern Malti llejla, meta d-deputat nazzjonalista Franco De Bono dalgħodu ppreżenta mozzjoni parlamentari dwar il-ġustizzja. Din il-mozzjoni li ma kienx mistennija tresqet dalgħodu minn Franco De Bono wara xhur ta' kritika mill-Oppożizzjoni u mill-istess deputat. L-isqarrija tikkritika ħafna aspetti tal-qasam tal-ġustizzja li jaqgħu taħt il-Ministru Carme Mifsud Bonnici. Huwa jgħid li wara li ilu jattira l-attenzjoni permezz ta' diskorsi ripetuti fil-Parlament, fil-mezzi tax-xandir u b'mezzi oħra, jgħid ukoll li l-istess kritika saret b'mod assidwa internament fil-Partit Nazzjonalista. Isejjaħ għal riformi kbar li jinċidu wkoll fuq it-tħaddim tad-demokrazija u fuq il-libertajiet u drittijiet fundamentali. Il-mozzjoni tirrisolvi li minkejja sejħiet kostanti kemm internament kemm fil-Parlament kif ukoll fora oħra f'dan il-qasam baqa' ma sar xejn. Għaldaqstant qed jipproponi li l-Parlament jiddiskuti din il-materja u tirrisolvi dwar dawk il-miżuri u passi li għandhom jittieħdu u bliema mod. Minkejja din it-turija ta' sfiduċja anke fis-settur tal-ġustizzja u minkejja li Franco De Bono ħasat lil Prim Ministru b'din il-mozzjoni, xorta waħda mistenni jivvota favur vot ta' fiduċja fil-Gvern. F'konferenza tal-aħbarijiet Majta ta' Malar dalgħodu il-Prim Ministru Laurence Gonzi qal illi se jwaqqaf task force illi se tieħu ħsieb ir-riforma tat-trasport pubbliku. Il-task force se tkun qed titmexxa mill-Prim Ministru stess u mhux bil-Ministru responsabbli Austin Gatt. Gonzi qal li huwa ħadd din id-deċiżjoni l-bieraħ filgħaxija. Matul il-konferenza li damet għaddejja biss ftit minuti, Austin Gatt ma kienx preżenti. Il-ġurnalisti laqqas biss tħallew isaqsu lill-Prim Ministru u sa anke tpoġġew wara kordun. Qabel illum kull konferenza tal-aħbarijiet u kwistjonijiet dwar it-trasport pubbliku kienu qegħdin jiġu indirizzati minn Austin Gatt. Intan fl-ewwel reazzjoni tiegħu il-Partit Laburista qal li Laurence Gonzi qed ikompli jkun dajjef u inkonsistenti fit-tmexxija. Il-keliem ewlieni Laburista ġew Sammut fakkar li d-deċiżjoni ta' Gonzi li jmexxi task force dwar it-trasport ittieħdet 4 tiem biss wara li rabat l-istabilità tal-pajjiż mal-Ministru Austin Gatt u ħareġ ordni lill-membri parlamentari tiegħu biex jivvotaw favorih. Għat-tieni darba f'5 ijiem id-deputat nazzjonalista Franco De Bono jerġa' jilmenta għaliex fil-mozzjoni tal-lejla mhux se jitħalla jitkellem. Il-mozzjoni tal-lejla li se tiddiskuti vot ta' fiduċja fil-Gvern mistennija tgħaddi għaliex kemm Franco De Bono u anke l-bqija tad-deputati nazzjonalisti iddikjaraw li se jivvotaw favur il-mozzjoni. Conrad Murray ħati biqtil involontarju tar-re tal-pop Michael Jackson. Is-sentenza kontra t-tabib Murray illi għandu 58 sena inqatat matul il-lejl li għadda f'Los Angeles. Ebda mozzjoni mit-tabib Conrad Murray waqt il-qari tal-verdett. Iżda Latoya Jackson oħt il-kantant instemet tajjed qajta ta' ferħ. L-imħallef Michael Pastor fisser il-Murray bħala bniedem perikolus u għalhekk il-pubbliku irid jiġi protett. Għaldaqstant huwa se jibqa' taħt arrest sakemm fid-29 ta' Novembru tingħata is-sentenza. Murray jista' jiffaċċja massimu ta' 4 snin ħabs. Il-familja ta' Wan maħsuda bl-aħbar tal-mewt tal-preżentatur veteran George Saliba u għamiet fis-sigħat li għaddew wara li ddaħħal għal kura l-isptar. Saliba twilet fid-29 ta' Novembru tal-1946 u ħalla jibku t-telfa tiegħu lil martu Kate u wliedu Mario u Annabel. George kiteb il-lirika ta' numru kbir ta' kanzunetti fosthom dawk li kienu jintużaw mill-Partit Laburista waqt il-kampanja elettorali. Huwa kien wieħed minn tal-bidunet illi beda jagħti l-kontribuzzjoni tiegħu fuq Radio Super One. Propju il-ġimgħa l-oħra stess huwa kien qiegħed jipproduċi għadd ta' programmi għal One Radio. Il-temp għal komplement tal-jum mistenni jkun ftit jew wisq imsaħħab, il-viżibilità tajba, ir-riħ ħafif għal moderat mill-vant, il-baħar ħafif għal moderat, l-imbagħad baxx imħawwad li jsir baxx għal moderat mixlok. L-ora temperatura 23 grad Celsius, l-inqas 17 grad Celsius, indiċi tar-raġġi UV 3.